Il-qorti i mill-imħallef Giovanni Grishti id-differit sinedija il-ġuri dwar l-attentat ta' hold up tal li seħfħal ormi l lura fl-2010 f-deċizjoni li natat mill-qorti kriminali fej kien mistenni li t data għal-meta se jibda dan il-ġuri fil-konfront ta' Vince Muscat maruf bħala l-koħu u derin debonu maruf bħala it topo ser maruf il-rekords tal-kas issa se jindbatu l ura l-magistrat inkwerenti biex jġbru provi ġodda Vince Muskat allegatament għal l-investigatori li jista jorbot iż politiċi laburista ta' profil u li Il-ministru Carmelo Abela, eks-impiegat tal ġisbisi, diġa kien imsejjaħ jiexet u d maġistrati in brabta mat-tamir ta' sigurta li kellu għadċessa għalih u għadċaħat kull konnessjoni ma' reat Din mux l-ewel darba li dan il-ġuris spiċċa post-post kif meju ta' tlet-snenilu. Vins Muscat, wieħed mit personi li kienu akkużati bl assassinju tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja tal-absa il-ġuri dwar l-attentat ta' hold up fuq l-HSBC li kellu jinstema fi 18 ta' ġunju tal-2018 ikun post-post frikors u dim orti Kostituzzjonali Muscat ta' kizmin kien tal sabiex dan jieġu post-post purġenza minħabba l-andament tal legazzjonijiet mid-ġuba kontriħ Fil-każ tal-assassinju ta' Caruana, Galizja.